għal-min tixtieq titlob. Flimkien ma faderrej Toledo u ċenaklu Ġesu jiena nafda fik. Ħanin Ġesu, ejn lil-żewġi jieleb l-ansjetà li qiegħda tifnih mill-panic attacks. Ikun imbierek issa u għal dejjem l-issem adorabbli ta' Alla. Il-mulej iberikna l-koll. Nitolbu għal Joey Zara mir-Rabat Malta li jinsab l-Ingilterra għal kura speċjali. Nixtieq nitlob għan-nanniet li l-bieraħ 29 ta' Ottubru għal u 47 sena miż-żewġin. Nitolbu għal Sonja għax għandha bżonn ħafna talb. Nixtieq nitlob għat tliet uliedi sabiex jikkonvertu u jsalvaw. Nitlob ukoll lill-Alla biex inkun infejqa minn tfixkil mentali u ħsibijiet ħżiena li x-xitan iġibli. Għandi bżonn il-paċi u t-tranquillità tal-mulej u li x-xitan jieqaf jisraq li lena u saħti. Ġesu huwa aqwa mix-xitan. Nitolbu ħafna għall-tarbija li qiegħda ssibiju. Nitolbu għall-raġel li qiegħed l-Ingilterra għax għandu problemi f'għajnejh. Nitolbu għall-persuna li għadhom kif daħlu għall-isptar. Nitolbu għall-persuna għax binta msifra u qiegħda tħossa waħedha. Nitolbu għall-koppja li se jisseparaw biex ibidlu l-fema tagħhom u jirranġaw il-problemi ta' bejnietom. Nitolbu għall-tfajla sabiex tirċievi riżultati tajba ta' testijiet ta' dem. Nitolbu għall-tifel ta' sentejn għax ma jiflaħx u qiegħed l-isptar. Persuna mill-qawra. Nitolbu għat-tifla tiegħi u għall-wlieda għax matul dan il-lejl se jkunu fuq il-baħar biex jiġu lura qawwijin u sħaħ. Nitolbu għall-persuna li se jagħmel operazzjoni barra minn Malta. Nitolbu għall-bżonnijiet ta' familja fejn ir-raġel ilu snin twal jaqla ħafna nkwiet. Nitolbu għall-fejqan ta' mara minħal tarxin u għall-fejqan tal-familja kollha. Nitolbu għall-oħt ir-raġel li ma tiflaħx bil-kanċer. Għalulna li ma baqa' xejn x'jagħmlu. Aħna nibqgħu nafdew fik Ġesu, għax għalik xejn mu impossibbli. Ħajkun li trid int mulej u tkun magħmula r-rieda tiegħek. Persuna miż-żurrieq. Nixtieq nitlob għall-familja Mifsud u l-familja Farrugia. Mara minn San Pawl il-Baħar tixtieqna nitolbu għal ruħ ir-raġel tagħha Giuseppe Muscat. Nitolbu għall-erwieħ ta' Pawlu u Anna Grixti u għall-erwieħ ta' wliedhom ukoll. Nitolbu għal ruħ ta' Joseph Mikallef li għalaq sena mejjet. Nitolbu għal ruħ Maria De Bono mill-Furjana u għall-familja Sherry. Nitolbu għal ruħ Manuel De Bono mill-Belt u li kien joqgħod il-Furjana. Nitolbu għal Dennis Patch li mar jiltaqa' mal-mulej fil-25 ta' Ottubru tal-2018 ħalla jibku t-telfa tiegħu lil martu Amalia u liedu Denja u Charis, neputijiet Elisa, Neil, Noah u Emma. Ħames ħutu, Raba u Ħbieb. Nitolbu għal Karmel Grima li nhar l-4 ta' Novembru huwa luq l-ewwel sena mill-mewt tiegħu. Nitolbu għal Melkin Farrugia minn ħalaxa u li kien joqgħod iż-żurrieq. Ħallina fis-17 ta' Ottubru
تلتا تا 40 سنة. هلا يبكل اللوم ماري مسيري تشالي مارتو كارمن زوجو ليدو سوبين بوتو كيفين وماريا رابا وهبيب. għal-min tixtiq titlob. Flimkien ma faderrej Toledo u ċenaklu Ġesu jiena nafda fik. Ibatilna t-talba tijak b'SMS fuq 79-37-38-76 jew ċemplinna fuq 99-05-01-75. Jekk tixtieq tista' tibatilna kopja tas-santa ta' min tixtieq titlob għalihha. U fil-każ ta' anniversarji, żwieġijiet jew okkażjonijiet simili, tista' tibgħat ritratt tal-okkażjoni. Dan għandu jkun dejjem bil-permess tal-persuni involuti. Nirċivu r-ritratti minn għandek b-email fuq cenaklu@gmail.com jew WhatsApp fuq 79-37-38-76. It-talba tijak flimkien mar-ritratt jekk ikun hemm jiġu mxandra kuljum fuq Shake TV wara l-aħbarijiet ta' filgħaxija. Għal min tixtieq titlob? Flimkien ma' faderrej Toledo u ċenaklu Ġesu jiena nafda fik.